Kif l-istorja ġiet magħluqa u l-istorbju ntela skiet bħallajta ta' tarbija li l-ħajja donna bdiet. ser tarani għal dak li jien jitfid mal-mura ta' kull fil-ħodu nħares fajnejk u dejja jirtodu nimxu l-modija fejn ninsew kull ġir se nkun qed nistenni kull sekonda nara ġurnata ndur ma' nafsi nsib ħares trid f'għajnejja sift il-melodija u ktibta bil-bisima fir-rima se nsemmik ħatkun taf kemm se naħseb fik jekk nimxu passi bħatta l-jun int l-maġiri u jien il-vapur Memxi mitluf bik nalaqitru Sennix ħannix l-mut maddija xinnelbu il-mistija għaw mimlimħabba u tbatija ċans wieħed biss il-lejra la se nkun qed nistenni kull sekonda nara ġurnata ndur ma' nafsi nsib ħares trid f'għajnejja sift il-melodija u ktibta bil-bisima fir-rima se nsemmik ħatkun taf kemm se naħseb fik u mal-mura ta' kull flaxija ħares lek wadit siffa fina għaw se nkun nistenni naħseb fik ħatkun taf kemm sirt naħseb ħatkun taf kemm sirt naħseb fik ħatkun taf kemm sirt naħseb ħatkun taf kemm se nkun qed nistenni kull sekonda rajt ġurnata ndur ma' nafsi nsib ħares trid f'għajnejja sift il-melodija u ktibta bil-bisima fir-rima se nsemmik ħatkun taf kemm se naħseb fik Sima fir-rima se nsemmik